B'investiment aktar minn 800,000 euro tnieda proġett li ser jara l-bini ta' parkeġġ ġdid li jesa' 300 vettura ħdejn il-bajja popolari tal-Għadira fil-Mellieħa. L-ewwel xogħlijiet li mistennija jibdew fil-jiem li ġejjin f'sit abbandunat se jinkludu it-tindif tas-sit, xogħol fuq ħitan tas-sejjeħ u sistema lil qoħ tal-ilma fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Infrastrutturi Borġ qal li l-kumplament tal-proġett se jkun qed jara l-estensjoni tar-ramel b'madwar 20 metru fil-waqt li l-promenade se tissebbaħ. Projects Plus għandha l-intenzjoni illi l-investiment ma jkunx dan biss f'din il-bajja daqstant popolari ma jkun estis ukoll mal-kumplament tal-bajja f'dak ir-rigward għad hemm l-istudju u l-pjanijiet illi għadhom qegħdin jitħejjew ħarsu l-qudiem għal dan l-upgrade illi din il-bajja tant għandha bżonn ukoll. F'dan il-parkett se tkun qed titnaqqas il-konġestjoni fl-inħawi minħabba li n-nies se jdumu jduru inqas biex isibu post għal vetturi tagħhom. Fil-parkett se jkun hemm ukoll faċilitajiet apposta għal karozzi elettriċi u għal muturi. Minha tagħha il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli saħqet li dan il-proġett se jkompli jtejjeb il-prodott turistiku Malti. Dan il-proġett fil-bajja tal-Għadira se jkun qed iħares li nħolqu parkeġġ ġdid. Il-fondi ta' dan l-investiment ġejjin mill-eko kontribuzzjoni, jiġifieri dak il-fond li kull turista ħallas 50 ċenteżmu għal kull lejli li jagħmel f'Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.